Qed toqrob dejjem aktar il-ġurnata tal-finali tat-Tazza tad-Dinja u għalhekk qegħdin jintensifikaw il-preparamenti għal Winners the Football Concert. U l-Partit Laburista ħaseb li jaqqat l-nies kollha flimkien ta' kull età, mod partikolari żgħażagħ u oħrajn li jħobbu l-mużika u jħobbu d-divertiment f'post verament sabiħ. Ser ikun il-ħadd, ser ikun war nofsinhar, il-final tibda fil-5, allura aħna ħsibna li nibdew mis-satej ta' war nofsinhar. L-atmosfera ser tkun ħdejn il-pool. Fil-kumpless Arja f'San Ġwan se jieħdu sehem numru ta' DJs fosthom Ryan Spiteri llum magħruf ukoll għall-atmosfera li joħloq fil-mass meetings tal-Partit Laburista. Tija event speċjali, hemm il-final dikinhar, il-final ħatibda fil-5, hemm ammont ta' DJs ukoll, hija event kif qed inti differenti u interessanti minn ħatej għandhom il-classics u xi ħaġa mistennija wkoll li naraw il-final. Ma' Ryan Spiteri se jingħaqdu oħrajn. Ser ikun hemm ukoll DJs oħra bħal huma Joseph Armani, Alvin G u affarijiet oħra li qegħdin jiżviluppaw ma' dal-ħin li aħna qegħdin nitkellmu. Però li tistgħu tagħmlu importanti ħafna li ma jħallux għall-aħħar. Il-biljetti sejrin tajjeb ħafna imma hemm numru limitat ta' biljetti u allura nħeġġeġilkom sabiex ma tħallux għall-aħħar. U filwaqt li d-divertiment u element essenzjali ma ntilef xejn mill-attenzjoni fuq il-logħba tal-ballun. Ikun hemm big screen kbir għal-waqt il-logħba li. Aħna ħanamlu biċċa xogħol fis-sens it-tim tal-Partit Laburista għandu ħafna esperjenza f'dal qasam. U allura ma jistax jonqos li ikollok screen tajjeb ħafna anka meta tqis li inti ħataraħ fid-dawl tax-xemx. Allura ikollok screen professjonali ħafna li jiswa ħafna flus u nista' ngħid ħajkun l-aqwa fil-pajjiż. U ser ikollok sound eċċezzjonali fejn inti ħatara l-finali b'dawl tajjeb, b'viżwal tajjeb u b'sound tajjeb. Il-pool il-lob ma' plejers magħrufa bi premijiet xintrebħu u ferm aktar se jagħmlu dan l-avveniment l-aqwa wieħed. Qabel ma jkun hemm il-finali ħajkun hemm dat tip ta' support anka għaż-żewġ timijiet li ħajkun hemm. Ġifieri jitla min jitla final, ħajkonna tip ta' support li aħna qed norganizzaw sabiex l-atmosfera tinħoloq b'mod qisek qiegħed fil-ground. Biljetti minn fuq showshappening.com jew Ċentru Nazzjonali Laburista.